Is-sitwazzjoni fil-Mediterranja waħda serja u mhux tittieħed bis-serjetà mill-komunità internazzjonali b'mod partikolari mill-Unjoni Ewropea. Matul l-aħħar 40 siegħa kien hemm tal-inqas 1000 persuna li pruvaw jaqsmu mill-Afrika għall-Ewropa. Kienet din l-informazzjoni ta' influss enormi li wassal sabiex il-gvern jikkunsidra l-għażliet kollha fl-interess nazzjonali dwar l-immigranti li ddaħlu Malta it-tlieta filgħodu. Fi stqarrija ministerjali tlieta filgħaxija Joseph Muscat qal li lesti li jerfa' ir-responsabbilta kollha fuq spallejh. Aħna minn din in-naħa tal-Kamra we stood up to be counted. Nemmnu li s-sitwazzjoni kif inhi u kif qiegħda tiżviluppa m'għadix tollerabbli għal pajjiżna. Nifhem illi hemm kost politiku għal dan kollu. U dan il-kost lest li nġorru jien kollu kemmu fuq spallejja b'mod konxju għall-aħħar. Iżda wkoll, Sur President, irid jġorr ir-responsabbiltà kull min jaħseb li bl-azzjonijiet tiegħu jista' iżomm lil dan il-gvern milli jipproteġi l-interessi nazzjonali. Il-Prim Ministru saħaq li matul il-ġurnata ta' tlieta innota lill-Kummissjoni Ewropea waqt li tat il-ħsibijiet tagħha fuq il-possibilità ta' pushback li l-Gvern semma li jista' jagħmel, intqal issa li l-Kummissjoni Ewropea lesta tiddiskuti mal-Gvern dwar aktar għajnuna u assistenza. Jien ngħid illi l-ewwel riżultat allura diġà nkiseb li l-Unjoni Ewropea, l-Kummissjoni Ewropea qamet mir-raqda li kienet raqdet fiha u ħasbet illi Malta mhijiex ħad titkellem aktar dwar dan is-suġġett. Il-Prim Ministru saħaq illi dan wassalna biex jekk il-Gvern jasal għal deċiżjoni ta' pushback lura il-Libja ikunu esklużi li jintbagħtu tfal il-ġenituri tagħhom, nisa tqal u persuni oħra fiżikament vulnerabbli. Qabel ma tittieħed deċiżjoni finali, Sur President, illi rrid ngħid illi din ta' istruzzjonijiet biex l-options kollha jkunu loġistikament lesti. Jiġifieri jekk l-immigranti jintbagħtu lura, irid ikun hemm lest is-sistema kif ħajintbagħtu lura bil-permessi neċessarji, bl-arranġamenti neċessarji, bl-assigurazzjoni ukoll neċessarji li fost oħrajn dawn jinżammu f'kundizzjonijiet tajbin. Kmieni it-tlieta filgħodu grupp ta' 102 immigranti regolari ddaħlu Malta mill-forzi armati. L-immigranti li jinkludu żewġ titrabi 41 mara u 59 raġel kienu interċettati madwar 1.5 nautiku barra minn Malta mill-forzi armati ta' Malta. L-immigranti ġew skortati bid-dingi lejn il-bażi marittima f'Xatt it-Tiben għal ħabta ta' 6:15 ta' dalgħodu. Dan l-iżbark ta' immigranti wassal biex f'temp ta' ġimgħa daħlu f'pajjiżna aktar minn 400 immigrant u 600 mill-bidu ta' din is-sena. Intant tlieta filgħaxija grupp ta' qaqdiet mhux governattivi fetħu rikors quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja sabiex twaqqaf lill-Gvern Malti milli jkun jista' jagħmel dan. L-istess qdiet għamlu anke protesta quddiem id-depo tal-Pulizija. Dwar dan il-Prim Ministru assigura li l-Gvern ser jirrispetta kull deċiżjoni ta' din il-qorti. Intant tlieta filgħaxija l-Forzi Armati daħlet mara illi qed tistenna tarbija. Din il-mara ġiet salvata minn fuq dajsa fost erba' illi hemm qrib il-kosta ta' Malta.